Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Fil-program tal-lum għanna mistieden ġdid għanna l-Vince Karabot, il-Buku, Zejtun, u għanitkellmu miegħu u għanisemgħu wkoll xi ftit recordings milli ħasem fihom u ma' sħabu l-għannejja. Nadik merba, Vince. Merba lilek ukoll, George. Issa, kemm għandek żmien Vince illum? Illum għandi 33. Sewa. U meta nistgħu ngħidu li għall-ewwel darba bdejt tanni? Kemm kelli 7 snin? 7 snin. U fejn kien dan? Fitre. Fitre fej? Ber-id-deb. Ber-id-deb, sewa. U kif ġiet l-okkażjoni tibda tanni? Konti kien hemm ħanut fejn jitsejju, ta' minu bar, u konti mmur nismagħhom jannu. Fil-fatt il-laqam tal-Bukku minn hemm ġie wkoll. Minn ġed l-istess treq għax kien hemm kelb, u minn fuq il-tlaqqamt. Esma. U meta qed l-għan hemmhekk, tiftakar min kien qed janni l-ewwel darba biex inti bdejt tanni? Kont nura pereżempju bħal bis, bħal bambejnu, sewa. Il-bambuċċu, sulori, ta' sejka, dawk tajbejn, renomati. Sewa. U qegħdin ngħidu ż-żejtun dan allura? Iż-żejtun. Iż-żejtun. Ta' mienu bar. Sewa. U allura mbagħad, inti ma min ngħid l-ewwel darba jew kienet waħdek? Lejn kont naqra. U nagħmel xi fatt. Sewa. Tifhem imbagħad bdejt ninteressa ruħi, pereżempju bdejt nitgħallem anke kif għandi nanni u niftakar darba kont żgħir. Kien samani l-bambejnu, nanni hemm fi treq u kien ħudni l-qajjanza. Bambejnu jiġi minnek, mhux veru? Il-bambejnu l-ewwel darba mal-għannejt kien hemm gravina. Sewa. U kont dejt nanni spirtu pront, bambejnu għallu domin tarrazza. Sewa. Kemm kellek żmien dak meta ħix ma' bambejnu? 7-8, 9. 8, sewa. U spirtu pront mill-ewwel? Spirtu pront. Tajjeb. U nistgħu ngħidu dak iż-żmien, kemm qisu dejjem mal-bambinu għannejt jew inkella bdejt varja? Nadvur, je. U ma min għannejt allura? Ma' gravina, kien hemm nies. Ma nafhomx pereżempju naħseb niftakar anke dok kolajru xeħ, just kien ikun hemm. Sewa. Mhix ma bint intaqqa mbagħad kienu nkunu ħefna tu. Kien idhom biex imissek. U x'kienet tkun l-okkażjoni biex tmur hemmhekk nhar ta' ħadd, xi festa, x'kien ikun? Il-beħer mmuru nagħmu. Sewa. Fis-sajf allura biss dan jew nkella? Fis-sajf. Fis-sajf. U allura kif kien jintroduċik il-bambinu allura? X'kien jgħidulhom in-nies? Xejn kulħadd janni kien. Min jiġi jgħidilhom ħanannu. Sewa, kien dejjem jinkoraġixxi n-nies. Iż-żor kien les jitbaxxew u jolli l-ħadd ieħor il-bambejn. U meta jgħidlek biex tagħni ġifieri id-dum kemm titinti jew inkella jgħidlek pereżempju għandek 5 minuti, 10, nofsija kemm? Sakemm niddejqu. U l-ħejn duk iż-żmien qatt ma kont tixtiequ jispiċċa. Sewa. Imbagħad wara li speċi kemm l-influenza tal-bambinu fuqek, kemm dam il-bambinu speċi kemm dam tal-miegħu. Jien ma bqajx imbagħad ġorġini għamilt jisu sa 15-il sena. Sewa. U biex ma bqajx nagħmel. Ma dawk 15-il sena mal-bambinu huma. Mhix biss. Mhux biss. Imbagħad kien hemm Zeppel aħmar, niftakar kien jiġi għalija kien jieħudni x-xajra ta' ħażabur. Sewa. U kont nanni xi fattem u xi għanja u kien hemm uħor wieġi kien jieħu dawwanni. Donok mill-bidu kien tfajt għal-fatt inti. Minn dejjem, ejwa. U iżjed jiġbidni l-fatt jien. Sewa. Mbagħad ġifieri wara li beda joħorġok dana tal-aħmar. Kien hemm xi ċirkostanza oħra? Sakemm waqaft, sakemm kien 15-il sena? Jew inkella. Kien hemm bħal wieġi kien jieħodni żorreq biex jisu perepettem, ġaħwienet. Sewa. U spirtu pront? U spirtu pront u anke fatt. Sewa. X'kien l-ewwel fatt li għandejt allura? Minn fuq il-kutba jew il-Peter Ross. Sewa, minn kutba tal-iskola allura. Tal-iskola. Issa nifhem, sewa. Tal-aeroplan. Tifhem, minn hemm kom bdejt niftakar. Sewa.
Speċi l-istorja tagħmilha poeżija lura. Le, U kont tiktibew inkella kont tivvinta dak il-ħin. le, tivvinta fl-ispektu pront. Tivvinta dak il-ħin sewa. Tifhem. Tajjeb. Issa mbagħad xi waqaft ta' 15 sena ma meta ġej bdejt. Bis-saħħa tiegħek. Issa nies ma jafux ma. Tittajdilhom ġifieri meta Kien hemm bida l-festival, il-festival tal-għana sewa. bida l-festival u Fit-98. li jidħol għattilax nidħol mbagħad niftakar ċempert li inti Eħe, u għat li ridek tagħmel li fat fuq il-bambejnu. sewa. U għat ma kont ktebt jien. Eħe, U duk l-ewwel fatt li kont ktebt jien fuq il-bambejnu, mbagħad minnu ktebt oħra. sewa. Dej żomm il-bot. Eħe. Minn hemm bdejt, għarġajt. Ġifieri issa qisu ilek kemm 3 snin, 4, xi 3 snin 4. Issa, ħan nisimgħu ftit recording issa, dan il-recording ħan nisimgħu. Min qed janni miegħek? Id-Dani. Min hemm iktar barra Dani? Hemm l-Indjon, L-Indjan hemm Bassjon tar-Rabat, sewa. hemm Zuru tal-Imġar Eħe. u hemm is-sitta. Kieku tgħidilna simhom dawn nies aħjar, pereżempju Bastian Tarabat nafu wara sewa. U l-Indjan x'ismu taf x'ismu? Fredu. Fredu sewa. Fredu id-Dani, ja. Sewa. U ta' sitta minnu, ta' sitta. Leli. Leli sewa. Minn fejn hu dak Leli? U propja minn ħazzabur ma jgħat iż-żurre. Sewa. U x'kien iċ-ċirkustanza fejn tannu hemmhekk? Hawnhekk il-klab tal-Buċċi, Fej. iż-żejtew. Żejtun sewa. Ma kienx hemm xi okkażjoni speċjali, kien normali. Ġurnata tal-għana normali. Ħalli nisimgħu issa.
Mela, Megvin smajna lilek u l-sabek kontu 6 flimkien u ġveru. Min kien qed idoq ilkom? Kien idoq inna ċappara. Giuseppe Ċappara, sewa? ċappara. Jakkompanjaw? Akkompanjat minn George Zableġun Sewa? u Andrej tal-Qnendi. Sajwa, tajjeb. Aħna konna nagħlqu hemmhekk għaliex il-ħin qed jafas ħafna, jiena ningrazzjak, però nitkellmu nkomplu il-ġimgħa d-dieħla u lilkom issemmija nistedinkom għall-programm li jmiss. Ningrazzjakom. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.